100 years ago. Iltaqgħu l-isqfijiet, l-ewwel isqfijiet, dak kien madwar 300 sena fi 3 to 5 wara Kristu. 300 sena u 25 sena wara Kristu. Iltaqgħu l-isqfijiet tal-Knisja, l-ordif tal-Knisja biex jiddiskutu dwar dan il-Vanġelu u Vanġeli oħra bħalu. Vanġelu diffiċli. Jitkellem minn Alla, il-Missier, imbagħad jitkellem minn Ġesu li jgħid li dak li għandu Alla l-Missier huwa tiegħu u dak li hu tiegħu huwa Alla l-Missier. U jitkellem ukoll minn figura oħra l-Ispirtu Santu illi dan imbagħad se jkompli jgħallem dak li liben, dak li Ġesu ikun għadu ma qalx lill-bnedmin u se jkompli jgħallem u daw immaġinaw ġifri qudiem dan il-Vanġelu Vanġelu bħal dan li tħawdu aħna. Immaġinaw dawk in-nies kif tħawdu tgerfxu fil-bidu. U ħarġu propju meta qraw dawn is-siltiet ħarġu b'dak li ngħidulu il-misteru tat-Trinità, Alla l-Missier, Alla l-Iben, Alla l-Ispirtu Santu. Illi huma 3 persuni imma Alla wieħed. Jiġi ma kienx konklużjoni tal-Knisja hekk din, ma kienx invenzjoni tal-Knisja, imma kien wara diskussjonijiet u wara anki uġieħ kbir għax kien hemm min fema mod ieħor allura nqatam il-Knisja wara problemi kbar, konflitti kbar, ngħidulhom ereżiji, nies li ħarġu b'idejat oħrajn differenti. Imma mbagħad ftehmu illi dan Alla tagħna u familja. Alla tagħna u relazzjonijiet. U tagħmel ħafna sens għax jekk Alla huwa kollox, Alla huwa kollox, aħna jekk qegħdin hawn għax hemm hu. U jekk Alla huwa relazzjoni, allura l-iktar ħaġa importanti fid-dinja aħna nafu sal-ġurnata tal-lum nafuha fuq l-esperjenza tagħna huma relazzjonijiet. Huma relazzjonijiet, jista' jkollok ħafna flus kif tkun waħdek tgħix id-disprat. Tista' tkun sinjur għaref kbir ma jkollokx relazzjonijiet tkun maqtuħ mill-art, stordot, aħna ngħidu tgħix fi sħab, relazzjonijiet. Ma ninsewx li intom bħalissa qegħdin għalmenu l-ommijiet imma mhux biss anke l-missirijiet qegħdin f'relazzjoni fiżika, f'relazzjoni li forsi mhux dejjem mhux il-ħin kollu tkunu konxji minnha, imma f'relazzjoni ma' another being, ma' persuna oħra. U din xi ħaġa kbira u misteru. U parti minn dan il-misteru li aħna ngħixu fih il-misteru ta' Alla. Alla huwa relazzjoni u meta ħalaq il-bniedem fil-ktieb tal-Ġenesi jekk tiftakru Alla qal ħanamlu l-bniedem bħalna fuq ix-xbija tagħna, ritratt tagħna. Jiġifieri relazzjoni. Għax fil-fatt ikompli l-ktieb tal-Ġenesi u jgħid u għamilhom raġel u mara, relazzjoni. Mhux għamel raġel, laqas għamel mara, le. Imma għamel raġel u mara, jiġifieri relationship. Issa din ir-relazzjoni tagħkom mat-tarbija li hemm ġo fikom kif inhi bħalissa, kif inhi. Żgur li number 1 hija relazzjoni ta' stennija. U din diġà hija xi ħaġa diffiċli. Li tistenna llum saret xi ħaġa rara, rare, very rare. Għax illum kollox push button. Għandna kollox fil-bot mal-mobile. Kollox fil-bot. Il-mobile jiġbor fih kollox. Jiġbor fih il-persuni kollha li taf, jiġbor fih l-accounts li għandek il-bank, jiġbor fih l-impenji li għandek, jiġbor fih il-korrispondenza, jiġbor fih ix-xogħol, jiġbor fih ħajtek kollha. Però it is an illusion. Mhux veru kollox push button, mhux veru. Skużawni, u din l-esperjenza li qed tgħixu ta' tqala, l-esperjenza tal-istennija, tlaqqana mar-realtà propju f'dinja li m'għadix tistenna. Imma li tistenna
hija realtà, hija verità. U dejn l-istennija tidħol l-iktar tafu fejn, tidħol l-iktar fejn jidħlu l-persuni. Tistenna billi tieħu paċenzja bir-raġel tiegħek, tistenna. Mhux puxbatin ir-raġel tiegħek, millum għal se jinbidel minn nervuż għal kalm, mhux puxbatin. Trid tistenna lil mara tiegħek. Mhux puxbatin il-mara tiegħek mill-waħda li tieħu għalija fuq ix-xejn, issir trabbi l-kallu millum għal mhux puxbatin. Tridu tistennew it-tfal tagħkom, kemm dawk li għandkom, kemm dawk li għad se jkollkom. Mhumiex puxbatin it-tfal. Ridu nistennew. U l-istennija ħafna drabi tqabbiżilna. Tamlilna n-nervi, tamlilna r-rabja. Toħloq ilna tensjoni. Allura rridu narfu ngħixu b'din it-tensjoni. Irridu narfu ngħixu b'din ir-rabja. Minn fejn tiġi din ir-rabja tal-istennija? Ippruvaw irriflettu naqra. Tiġi mill-fatt illi we don't have everything under control. We don't have everything under control. U ma jistax ikollna kollox taħt il-kontroll. U dejn tqajmilna rabja fina. Interessanti għax meta jien naħseb jew nimmaġina li jista' jkolli kollox taħt il-kontroll, ifisser mingħajr ma ninduna u mingħajr ma jien b'intenzjoni ħażina b'intenzjoni tajba, nimmaġina li jien Alla tiegħi innifsi. Li jien nista' mmexxi ħajti kif jidher li jien u kif irrid jien. Imma dan iż-żmien jallimkom li mhux kollox jiddependi minna. Li ma nistgħux nikkontrollaw kollox. Dejn mhix marbuta biss ma' perjodu, imma marbuta ma' ħajjitna kollha. Imma sfortunatament fil-bqija ta' ħajjitna kollha ngħixu fl-illusion, fl-illużjoni li aħna nistgħu nikkontrollaw kollox. Allura dan iż-żmien minkejja l-ansjetà li jġib miegħu li ħafna normali, minkejja t-tensjoni li jġib miegħu, minkejja l-esperjenza tal-istennija tal-unknown illi ġejb ftit tal-biża' jew ħafna biża' fina, dan iż-żmien huwa żmien importanti, privileġġjat għaliex għax huwa żmien li laqana mal-verità tal-bniedem, il-verità din hi l-verità tagħna. Il-bqija hija illużjoni. Il-bqija aħna ngħixu fil-fantasija. U allura dan iż-żmien ta' unknown, dan iż-żmien ta' stennija, dan iż-żmien li maħniex totally in control, dan iż-żmien ta' biża' lilna ipoġġina f'sitwazzjoni li niltaqgħu iktar mas-sors tal-ħajja ma' Alla. Kif għamiltu intom il-lejla u ġejtu hawn. Però din hija l-verità mhix marbuta biss ma' żmien ta' tensjoni, ma' żmien ta' tqala. Imma hija verità li aħna rridu norbtu u li nixtieq li tagħmlu memorja tagħha li tiftakru fija matul ħajjitkom kollha. Aħna kontinwament niddependu minn Alla. Kontinwament. Kontinwament hu dak li għandu in control il-ħajja tagħna, l-esperjenzi li ngħaddu minnhom. Sintendi, il-parti tal-libertà tagħna ma tonqox, imma l-libertà tagħna fejn nistgħu nħadmuha? Nistgħu nħadmuha meta aħna nisimgħu il-kelma t'Alla, nisimgħu lil Alla jkellimna u nippruvaw npoġġu dik il-kelma fil-prattika tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Jekk nittama hekk li din l-esperjenza li Evanġelu għalikom, din l-esperjenza ta' tqali Evanġelu għalikom, hija talima hija aħbar sabiħa għalikom, aħbar tajba għalikom, aħbar tajba mhux biss minħabba l-frott, minħabba twelid ta' tarbija li qegħdin tistennew, imma aħbar tajba x'qed tgħidilkom il-verità tagħkom,
li aħna maħniex f'kontroll tagħna nfusna, li aħna niddependu minn Alla, mhux illum biss imma ħajjitna kollha, li rċevejna ħafna doni minn għandu, ħafna grazzi minn għandu. Il-mulej jagħtikom li tgħixu din ir-realtà ta' stennija ta' Alla, ta' stennija tal-ferħ. Interessanti għax bil-Malti il-kelma ferħ tista' tfisser jew happiness jew inkella iż-żgħir ta' annimal, iż-żgħir tal-bniedem, ferħ. Interessanti, fl-għaqal tal-kultura, tal-istorja, tas-semantika u xek tagħna, id-derivat, din il-kelma derivata li għalina tista' tfisser ħafna. Ejjew nitolbu lill-mulej il-lejla biex nemnu tassew li l-ferħ tagħna ma jiddependix biss minna, bħalma l-ferħ li għandkom fikom ma jiddependix biss minkom. Il-ferħ tagħna jiddependi ħafna minn kemm għandna relazzjoni tajba miegħu u minn kemm inħallu lilu jidħol f'relazzjoni magħna, mhux illum biss imma matul il-ħajja kollha tagħna.